L-abbozzi ta' liġi u l-avviżi legali proposti mill-Gvern dwar l-ippjanar se joħolqu stat kontinwu ta' illegalitajiet. Saħaq dan il-professur Kevin Aquilina meta tkellem mat-Times of Malta, fejn tenna li dawn l-abbozzi ser ineħħu s-salvagwardji li jippermettu żviluppi illegali milli jiġu ikkontestati fil-qorti. Matul din l-intervista, Aquilina qal li dawn l-abbozzi ser jippermettu lil kulħadd sabiex jirregolizza żviluppi illegali billi sempliċement titħallas multa. Dan apparti li qed jitwassal messaġġ negattiv. Kevin Aquilina saħaq li l-liġi titlob li jkun hemm konformità legali u li ħadd ma jkun il fuq mill-liġi. U oġġezzjona wkoll għal dispożizzjonijiet li jippermettu lill-awtorità tal-ippjanar tbiddel il-policy mingħajr ebda bżonn ta' approvazzjoni mill-Parlament, billi wissa li dan se jagħti aktar poter lill-uffiċjali li mhumiex eletti min-nies. U qal li dawn l-abbozzi ġew magħmula b'mod malizzjuż fejn ir-residenti, NGOs u kif ukoll il-kunsilli lokali se jitneħħilhom kull rimedju li bħalissa jistgħu jgawdu meta jikkontestaw permessi illegali. Żied jgħid li l-parteċipazzjoni tan-nies hija importanti f'demokrazija u b'dawn l-abbozzi ser tkompli tiżdied il-pressjoni fuq dak li verament irridu n-nies. Intant is-sibt kienet organizzata protesta nazzjonali fejn kien hemm bosta ħdiet u attivisti illi waslu messaġġ ċar sabiex dawn l-abbozzi jiġu irtirati, kif fuq kollox ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista.